Għat-tielet darba f'temp ta' ġimgħa il-kap nazzjonista Bernard Grech talab lill-Parlament biex il-Parlament jaġġorna ħalli jiddiskuti suġġett ieħor relatat mal-inkjesta Vitals. Dan minkejja li f'żewġ rulings simili tal-Speaker il-ġimgħa li għaddiet diġà għamilha ċara li skont l-standing orders dan ma jistax isir, hekk kif każi li bħalissa hemm proċeduri kriminali dwarhom jistgħu faċilment jiġu ippreġudikati. Biex bekk Bernard Grech kompla jikkonferma kemm ma jitgħallem xejn mir-rulings parlamentari. Dan il-punt qajmu wkoll il-Prim Ministru Robert Abela b'reazzjoni għat-talba ta' Bernard Grech. Jibqgħu iresqu talbiet fuq l-istess mertu illi mbagħad jagħtuhom kemm xejn sfumatura differenti. Xi trid in-naħa l-oħra illi dil-Kamra tiddibatti u mal-mument li niddibattu, mal-mument li jinbeda dak id-dibattitu l-preżunzjoni tal-innoċenza ġiet leża darba l dejjem u għandek proċeduri quddiem il-qrati tagħna illi ġew paralizzati. Fil-fatt għal darb'oħra l-Speaker Angelo Farrugia reġa' ma laqax din it-tielet darba għal diskussjoni minn Bernard Grech bl-istess raġuni ta' żewġ rulings preċedenti. Eżatt wara din id-deċiżjoni identika li ma daqqiċ għal widnieħ il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' qam isabbat saqajh u jagħmel l-istorbju fil-Kamra. Sanittant qabel l-istess ruling, Bernard Grech attakka lill-Speaker tal-Kamra u saħansitra alluda li dan jasal għal-rulings tiegħu biftehim mal-Prim Ministru u n-naħa tal-Gvern. Diġà jaf id-deċiżjoni x'sejra tkun u nittama illi llum ma nitilqux mill-istess premessa, Sur President. Hawn ukoll il-Prim Ministru Robert Abela innota l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista u l-Oppożizzjoni. Mela il-kap tal-Oppożizzjoni ilu ġimgħa isabbat fuq sidru għaliex jgħid li jien nattakka l-istituzzjonijiet. Imbagħad, Sur President, f'wiċċek ma staħax jattakkak frontalment. Illi qed jgħid jinsinwa sfaċċatament ġewwa din il-Kamra quddiem is-sinjurija tiegħek illi kien hemm xi ftehim dwar kif inti se tiddeċiedi ma' din naħara vera ma tisfux intom u vera establishment li ma jistħix.